Dini Mireille McKay ta' 13-il sena li bil-vuċi Angelika tagħha rebħet ir-raba' staġun ta' Brillanti fuq One. Mireille McKay! One News iltaqa' ma' din l-iżgħar parteċipanta f'din l-edizzjoni ta' Brillanti Singers, fejn fil-finali impressjonat u serqet il-qlub ta' daw kollha li semgħuha bil-kanzunetti Man in the Mirror u adattament personali ta' Oscar-winning Tears minn Ray. Minkejja li Mireille tinsab fuq l-ispettru tal-awtiżmu minn età żgħira bdiet tikkomunika ma' omma Josephine permezz tal-mużika u qabel ma parteċipat fih stqarret li dan il-programm televiżiv kien wieħed mill-favoriti tagħha. My experience was good and great, and I was so emotional that I went Brillanti because I watched Brillanti because it was my favorite show. Josephine McKay Mireille spjegatilna wkoll li din ir-rebħa kienet iċ-ċovett tal-karriera fil-mużika biex tibqa' dejjem tibrilla minkejja l-isfidi li esperjenzat sa minn xkunita. Ir-rebħa ta' Brillanti però hija rebħa wkoll fuq il-ħajja ġenerali, fuq wara ħafna sagrifiċċji, ħafna sofferenzi li għaddejna anke li tifla rabbejta sanejt waħdi għax ikolli nagħmel anke bejn 2 to 3 jobs biex dejjem nara kuntenta mu nieqsa minn xejn. Peress il-papa tagħha ma abbanduna ma kellix għajnuna. Allura dejjem però rid nara kif nagħmel biex tibrilla u l-bieraħ ibrillat bil-kbir. Joseph Ketkut, il-preżentatur tal-programm, tenna s-sinifikat wara din il-produzzjoni kollha fejn kulħadd jista' jiffjorixxi bit-talent tiegħu. Ir-rebħa ta' Mireille hija rebħa li hija sinifikattiva ħafna kemm għall-Brillanti għaliex qed nuru dejjem aktar il-livell kbir li għandna tat-talent u hawnhekk jiena gburi kemm bil-programm u anke bl-istazzjoni li nagħtu dil-pjattaforma għal dawn iż-żgħażagħ biex isiru famużi verament għax isiru maħbubin minn Malta għawdex kollha, imiktar u iktar għax intuhom anke l-possibilità bħal ma nagħtu issa lil Mireille biex tavvanza fit-talent tagħha u ssir dejjem aħjar u aħjar, dejjem brillanti u iktar brillanti milli diġà hi. Fl-aħħar mill-aħħar Mireille għaddit messaġġ ta' mħabba lil binta biex qatt ma taqta' qalba. Always believe in yourself and never give up like you always say. Because għax fil-ħajja jiġu montanji, però qatt ma tittaqta' qalbek biex titlaħħom xi darba ħassib it-tarf tal-muntanja u you will achieve ovvjament jekk dejjem taħdem u tirsisti u tasal. Ikun hemm xi jkun hemm dik il-muntanja ħatasal.